demokrazija Maltija dejjem ħadem qatt ma ċeda, dejjem jiddefendi. 40 ktieb storja waraj, Ewropa semet u Malta riedet tama, baqa jitkellem għal-verità. Arnold il-voċi li ma tinxtarax, għall-ambjent, għall-ġustizzja, għall-poplu, jitkellem bla biża. Arnold letin sena u aktar fuq il-barrikati, mhux għalina ir-residenti għal-Malta li rridu. Segretarju ġenerali tal-ħodor fi Brussel, membru tal-Kamra Taljana, arrestat għawdex. Aħstaqsa mistoqsija, dan mhux politiku, dan bniedem ta' prinċipju. Partiti kbar għalulu ejja ingħaqad magħna, u wieġeb lill-prinċipji mhux għall-bejn. Arnold il-voċi li ma tinxtarax, għall-ambjent, għall-ġustizzja, għall-poplu, jitkellem bla biża. Arnold letin sena u aktar fuq il-barrikati, mhux għalina ir-residenti għal-Malta li rridu. L-istess qalb, l-istess verità. Trasparenza, governanza ġusta, natura u dinjità, għal-Malta li ħobb u li jixtieq